meta tilfu l-Ġesu. Wara 3 ijiem ta' tfittxija sabuh fit-tempju jiddisputa mal-orrief ta' żmienu. Hekk kif Marija fitxet lil bina Ġesu, hi kontinwament qed tfittex lilna. F'messaġġ minnhom qaltilna: Jiena moħħni fikom u ma rridkomx li tintilfu. Irridkom taħt idejja u mhux taħt idejn Satana. Irrid li l-ewwel f'ħajjitkom ikun hemm ibni Ġesu. Ejja, Spiritu Qaddis, ejja permezz tal-interċessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija, l-Arusa maħbuba tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jikdab fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ad lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordiae oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructus ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis
Skont il-fema u l-bżonnijiet tal-Papa. Missirna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu għad-discerniment fil-Knisja mill-isqfijiet tagħna Pawlu u Mario. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fil-paċi. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fil-paċi. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fil-paċi. Sultana tal-familja. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Sultana tal-paċi. Sinjura ta' Borċ il-Nadur.